Il-ħat infetaħ minn ġdid l-awdur ġien f'taslima b'kollaborazzjoni mal-Kunsill Lokali Bulletproof Culture u Pragmatic Play. Dan il-ġim sej servisa sabiex residenti kif ukoll daw kollha li jżuru lokalità ta' taslima ikollhom l-opportunità biex jagħmlu ftit eżerċizzju f'ambjent mill-isbaħ il-baħar. is sintku John Pillow semma kif issa dan il-ġim se jkun qed joffri appara ġdid u tal-aqwa kwalità lil daw kollha li jagħmlu minnu. Huwa ringrazza lil eks sindku Entnik tal-idea li jsir l kif ukoll biex jisir dan il-proġett. John Pillow ringrazja il-Pragmatic Play għad donazzjoni taħħon biex jisir dan il-proġett. Kif kol il bulletproof Culture li jenu biex jipromuovu u jiftħu l-ġim. U laqaw il-talbatana u sponsorjaw l-equipment. Emmek fejn aħna morna il-Bulletproof u ma kumpani għalli l spellġaw da' l-affarijiet u bedal proġett. Is-sint koħabbal il-Kunsil Lokali ta' Taslima se jkun qed jiftaħ awdor ġim ieħor fiż-żona ta' Kisisana. Infatti aħna se nagħmlu open ġim ieħor fejn il ġnien ta' Kisisana. Mux fil-ġnien, għaxħab għazbu fil-ġnien, huwa taħt, taħt il-promenade. Il-minant il-lens ġaħadna l-art, jessat nistennaw il-permess mill-Planning Authority. Waqt l-attivita kienem prezenti diversi atleti li jagħmlu użu minn dan l-apparat il-ġdid, kif ukoll saru diversi workshops minn proof Culture.